Diversi unions, konfederazzjonijiet u assoċjazzjonijiet lokali se jkunu għedin igawdu minn fondi sabiex ikunu jistgħu jsaħħu l-preżenza tagħhom permezz ta' parteċipazzjoni u kollaborazzjoni fora Ewropej u internazzjonali. Dan qed isir mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat permezz ta' Civil Society Fund li se jara kif dawn l-assoċjazzjonijiet jitħarġu u jissieħbu f'netwerks internazzjonali. Fil-fatt il-Union ħaddiema maqudin Voice of the Workers, il-General Workers Union, il-Malta Chamber of SMEs, il-Malta Employers Association u l-Forum Unions Maltin se jgawdu minn 58,000 euro kull wieħed sabiex isaħħu l-parteċipazzjoni u l-kollaborazzjoni tagħhom b'mod sħiħ fuq skala Ewropea u internazzjonali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo innota l-importanza li tal-fondi se jkunu għal dawn l-assoċjazzjonijiet. Qegħdin namministraw dawn il-fondi biex ngħinuhom fl-affiljazzjoni fil-mobilità tagħhom biex anke jipparteċipaw fuq fora Ewropej b'tali mod illi l-attività li ssir kemm minn dawn il-unions u rappreżentanti tal-ħaddiema fih dan il-komunità tagħhom tkun ukoll influenzata u jaqsmu l-idejat u l-esperjenza ta' dak li jistgħu jaqsmu ma' barra b'tali mod illi kollox ikun jista' jimxi l qudiem u anke huma jagħtu wkoll kontribut tagħhom fuq livell Ewropew. Il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli saħqet li trade unionizmu għad għandu rwol importanti ħafna fis-soċjetà tagħna. Nemmnu allura li din il-vuċi tal-ħaddiem Malti l-intrapriża Maltija fuq livell internazzjonali tkompli ssaħħaħ ir-rwol tas-soċjetà ċivili b'mod inġenerali. Fost dawk preżenti kien hemm il-Viċi President tal-Malta Chamber of SMEs Filip Fenek li esprima sodisfazzjon tiegħu għal dawn il-fondi li se jkomplu jgħinu l-organizzazzjoni li hu jaħdem fiha.